L-imħallef Tony Abela u l-Maġistrat Grazio Merċieqa huma żewġ avukati ta' esperjenza twila fit-tagħlim tal-liġi u fil-prattika tagħha quddiem il-qrati. Kliem il-Prim Imħallef Silvio Camilleri li esprima konfidenza sħiħa fil-ħatra taż-żewġ ġudikanti ġodda. Il-Prim Imħallef osserva li l-involviment politiku tagħhom fil-passat mhijiex xi ħaġa rari fost il-membri tal-ġudikatura, anzi, innota li l-professjoni legali dejjem kienet attrattata lejn il-partiċipazzjoni fil-ħajja politika. L-importanti hu però illi darba li dak li jkun jieħu l-karika ta' ġudikant jaraf iżomm il-fuq mill-politika. U l-esperjenza passata turina li l-ġudikatura dejjem kienet kapaċi minkejja li setet kella background politiku dejjem kienet kapaċi tola l-fuq minn dak il-passat tagħha. Għaldaqstant saħaq li bħalma għamlu ta' qabilhom issa li ħalfu li jservu bħala uffiċjali tal-ġustizzja għandhom l-obbligu li jamministraw il-ġustizzja b'imparzjalità u indipendenza. Dan li ħalfu li ser jagħmlu kemm l-imħallef Abela u kemm il-Maġistrat Merċieqa jiena konfidenti li huma kapaċi jagħmlu dan u jiena konfidenti li dan ser jagħmluh. U rari l-okkażjonijiet fejn il-Prim Imħallef ikollu l-opportunità li jitkellem pubblikament, għalhekk f'dan l-intervent spikkat ir-rabja tiegħu lejn min fi kliemu għandek tistenna aħjar minnu minħabba l-esperjenza fil-qasam legali u fil-qasam tal-ġustizzja li għandu u li qiegħed iżebla, ikasbar u jinġurja lill-ġudikatura. Dan għax ma jaqbilx ma' xi deċiżjonijiet tal-ġudikatura. U dan isir ukoll diskors li maħsub biex jiskoraġġixxi u biex isikket u jammonixxi lil kull min ma jaqbilx miegħu sabiex iżomm iskiet għax altrimenti jazzarda li jirċievi l-istess trattament ta' seblieħ u inġurja. U għafakkar li l-ġudikant huwa obbligat li jamministra l-ġustizzja kif jemmel li għandha tkun fil-kuxjenza tiegħu u mhux kif ħadd ieħor jippretendi li għandha tkun l-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Sakemm din il-kritika tkun waħda kostruttiva u meqjusa, hemm bżonna f'soċjetà ċivili saħaq Camilleri għaliex l-emil tal-ġudikatura għandu jkun espost għall-iskrutinju tal-pubbliku.